X'taħsbu li naraw hawn Malta jekk imorru nduru dawra fil-kampanja? Żgur li naraw ħafna għoljiet. Insibu ħafna widien. Kif ukoll naraw ħafna pjanuri. Jekk imbagħad nersqu lejn il-baħar, insibu bajjiet. Insibu l-portijiet. U naraw ħafna irdumijiet. Ninnutaw kif dan il-bini ġie minbni fuq għolja. Il-bini hawnhekk huwa fil-għoli. U n-nies li joqogħdu fih żgur li jħobbu jitilgħu fuq il-bjut tagħhom biex igawdu l-arja kif ukoll ix-xena minn hemm fuq. Għandna bosta bliet u anke rħula li ġew mibnija fuq xi għolja. Din hija ċ-ċittadella ta' Għawdex. Ninnutaw kif din il-belt antika imdawra bis-swar inbniet fuq għolja. Iċ-ċittadella inbniet fuq għolja biex meta jattakkaw il-pirati, l-għawċin ikunu jistgħu jiddefendu ruhom wara s-swar tagħha. Fost li bliet u rħula Maltin li nsibu mibnija fuq xi għolja, insemmu l-Imdina, ir-Rabat u l-Mellieħa. F'Għawdex insemmu x-Xara, in-Nadur u ż-Żebbuġ. Dan jissejjaħ Wied. Hawnhekk ninsabu Wied Babu, qrib ir-raħal taż-Żurrieq. Ninnutaw kif il-wied ikollu blat għoli fuq iż-żewġ naħat tiegħu. Il-biċċa l-kbira tal-widien tagħna ikunu niexfa fis-sajf, iżda jimtlew bl-ilma fl-istaġun tax-xita. Meta tinżel ix-xita, din iċċarċar mal-ġnub tal-wied. Tibqa' nieżla ġol-wied u ħafna minnha tibqa' sejra l-baħar. Araw l-ilma jċarċar u nieżel f'wied famuż ħafna. Il-wied tal-Unzjata, qrib ir-raħal ta' Kerċem f'Għawdex. L-ilma tax-xita li jibqa' sejjer il-baħar nistgħu ngħidu li huwa ilma moħħli. Għax dak hu ilma ħelu li faċilment jista' jintuża fid-djar tagħna għax-xorb u għall-ħasil. Jista' jintuża wkoll biex bih insaqqu l-prodotti tal-għelieq tagħna. X'nistgħu nagħmlu biex kemm jista' jkun l-ilma tax-xita ma jibqax sejjer fil-baħar? Araw x'għamilna ġewwa Wied il-Qlejha, jew kif inhu magħruf aħjar iċ-Chedwick Lakes. Hawnhekk u anke f'bosta widien oħra inbnew il-qugħ tal-ġebel u l-konkrit biex iwaqqfu l-ilma milli jibqa' sejjer u jintilef fil-baħar. Fil-widien hemm ambjent mimli ħajja. Fil-widien insibu għadd kbir ta' pjanti, siġar u annimali. Jekk imorru f'xi wied, żgur li naraw xi żrinġ. Interessanti kif iż-żrinġ fis-sajf jorqod għall-frisk tal-widien. Imma mal-ewwel xita joħroġ u jbejjed. Iż-żejr taż-żrinġ huwa t-tadpole li bil-Malti jissejjaħ marżebb.
kemm fuq l-għoljiet u mal-ġenb tagħhom u anke fil-widien jikbru ħafna siġar u pjanti. Innutaw din il-pjanta tal-għollieq li kibret fi kwantitajiet kbar mal-ġnub ta' Wied Babu. Is-siġar u l-pjanti li jikbru fil-Kampanja Maltija insejħulhom il-flora tal-Gżejjer Maltin. Insemmu xi ftit minn dawn is-siġar u l-pjanti. Insemmu l-ħarrub, il-kappar, il-bajtar tax-xewk, fil-Gżejjer tagħna insibu wkoll bosta annimali. Dawn l-annimali niltaqgħu magħhom l-iktar jekk immorru għal xi dawra fil-kampanja. Żgur li kull fejn immorru nisimgħu l-għana tal-għasfur tal-bejt. L-għasafar tal-bejt ibejtu kullimkien u ġieli allura anke jagħmlu l-ħsara. Il-bidwi iħobb jagħmel in-naffara l-scarecrow biex ibiegħed kemm jista' jkun l-għasafar tal-bejt mill-prodotti li jkollu miżrugħajn fl-għelieqi tiegħu. Għasfur komuni ħafna, speċjalment fl-istaġun tal-ħarifa, huwa l-pitir ross. Dan huwa magħruf bħala l-għasfur ta' sidru aħmar. Minn Ottubru l quddiem dan l-għasfur narawh u nisimgħu ħafna fil-Kampanja Maltija. X'inhija pjanura? Pjanura hija art lixxa, art mingħajr għoljiet jew widien. Dawn huma iż-żewġ tirħula Maltin magħrufa bħala l-qrendi u l-imqabba. Ninnutaw kif dawn l-irħula huma mibnija fuq biċċa art li nistgħu nsejħula pjanura għax hija lixxa. Ma jistax jonqos allura li madwar l-irħula mibnija fuq xi pjanura insibu ħafna raba. Ix-xogħol tal-bidwi li għandu l-għelieqi fil-pjanuri huwa daqsxejn aħfef mix-xogħol tal-bdiewa li għandhom l-għelieqi mal-ġenb ta' xi għolja. Meta tagħmel ix-xita fi pjanura, il-ħamrija ma titkaxkarx lejn il-baħar. L-irdumijiet jikkonsistu fi blat għoli ħafna li jibqa' nieżel dritt għall-baħar. Araw dawn l-irdumijiet. Fix-xquq ta' dawn l-irdumijiet ibejtu bosta għasafar. Biċċa minnhom huma tassew għasafar rari. Insibu wkoll diversi pjanti li nqerdu mill-bniedem minn bosta nħawi tal-Gżejjer Maltin. Imma li għadna nistgħu insibuhom f'xirdum għoli. Waħda minn dawn il-pjanti hija widnet il-baħar, il-pjanta nazzjonali ta' Malta. Rajna kif fuq l-għoljiet u anke fil-widien, jekk inħarsu tajjeb, nistgħu niltaqgħu ma' bosta ħlejjaq. Ħlejjaq huma affarijiet ħajjin. Is-siġar, il-pjanti u l-annimali huma kollha ħajjin. U għalhekk jeħtieġ nibqgħu nibżgħu għalihom.